Clyde Poole, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u kelliem l-edukazzjoni għalli fil-waqt li jonqos biss l-ġimgħa tal-ftuħ ta' sena skolastika ġdida qed jirriżulta li l-Gvern minkejja l-ħafna ftaħir u għedi għadu ma ristiex it-ħejjijiet dwar is-servizz ta' trasport b'xejn għat-tfal kollha li jattendu skejjel tal-Istat tal-Knisja tal-Privat u l-Kindergarten. Meta mistoqsim il-Gazzetta tal-Mument dwar x'inhi s-sitwazzjoni attwali dwar dan is-servizz, Clyde Poole ifisser li fil-verità meta jonqos biss tliet ġimgħat tal-bidu ta' sena skolastika ġdida, il-Gvern għadu ma lestiex it-tħejjiet biex iwettaq il-weda li kienu resqu żewġ partiti politiċi ewlenin fl-aħħar elezzjoni ġenerali dik tat trasport għall-iskejjel kollha bla ħlas. U kompla li din is-sistema mhux biss kienet imwiegħda kemm il-Partit Laburista u il-Partit Nazzjonalista imma wkoll kienet waħda li l-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna tkellem fuqha waqt id-diskors tal-Baġit li kien ressaq is-sena l-oħra. Żied li bl-arroganza kollha issa jiġi l-Prim Ministru Joseph Muscat u flokjat id-dettalji kif se taħdem din is-sistema spiċċa li wieħed li jikkompensa in-nefqiet li jidħlu għalihom il-ġenituri. Mistoqsi dwar it-tħassib tal-ġenituri dwar il-fatt li ma jafux kif se jkun qed jinħadem dan is-servizz għalissa issa l-Gvern ma kkunsulta ma' ħadd, Clyde Poole ifisser li ma mhuwiex biss il-ġenituri li jinsabu fil-għama iżda anke l-amministraturi tal-iskejjel u l-operaturi tat-trasport li issa ilhom jistqarru bil-miftuħ mal-medja li jinsabu fl-għama mill-Gvern. U kompla li din in-nuqqas ta' konsultazzjoni u nuqqas ta' pjam il-Gvern meta tliet ġimgħat oħra tibda s-sena skolastika qed ifisser li l-operaturi tat trasport tal-iskejjel ma jistgħux jippjanaw għax il-Gvern qed joffrilhom biss ħabi u taħwit minflok trasparenza. Clyde Poole siet li min-naħa tiegħu il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jixpruna lill-Gvern biex minnu fih jinforma b'mod ċar fil-ħin u bi pjan lil kull min hu involut fis-sistema tat trasport għall-iskejjel u ma jibqax jitnikker, jaħbi u ma jiddialogax.